Il-Kummissarju għall-Ambjent u l-Ippjanar fih dan l-Uffiċċju tal-Ombudsman fakkar f'avviż legali rigward l-istorbju kawża tal-iskavar fuq siti tal-bini. Dan fid-dawl tal-fatt li bħalissa ħafna nies jinsabu fi djarhom biex bekk jitnaqqas l-inkonvenjent tal-istorbju. Fis-tqarrija l-Kummissarju saħaq fuq id-direttivi li kuntratturi ma jistgħux jużaw makkinarju ta' skavar qabel it-tmienja ta' filgħodu. Dan fil-waqt li ma jistgħux jintużaw ukoll bejn is-sagħtejn u l-erbgħa ta' wara nofsinhar, wara t-tmienja ta' filgħaxija u matul il-ġurnata kollha tal-Ħadd jew festi pubbliċi. Il-Kummissarju spjega li eżenzjonijiet huma permessi madankollu iktar restrizzjonijiet jistgħu jiġu imposti mill-Aġenzija għall-Kostruzzjoni tal-Bini. Intant l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi, l-MDA, ukoll ħeġġet lill-iżviluppaturi sabiex inaqsu l-inkonvenjent għal persuni li qegħdin fi djarhom anke f'dan iż-żmien tal-pandemija. L-MDA qalet li fid-dawl li aktar nies jinsabu fi djarhom minħabba l-imxija tal-COVID-19 tad-direttivi lill membri tagħha sabiex ma jsirx xogħol ta' skavar u twaqqih ta' bini qabel it-tmienja ta' filgħodu. Dan fil-waqt li fejn hu possibbli m'għandux isir xogħol ta' storbju fil-ħinijiet ta' mistrieħ. L-Assoċjazzjoni qalet li qed tara li jkunu rrappurtati dawk kollha fis-settur li għadhom qed jabbużaw f'din is-sitwazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.